Il-Prim-Ministru Libjan Fajez Al-Sarraġ għamel zjara ta' f'pajizna fejn il-taqqa ma'l-Prim-Ministru Roberta Bela u ma'l-President George Vella fost loħrajn. mil uħf Kastilja, il-Prim-Ministru Libjan id-deskriva l-pajizna bħala ħabib ta' pajizu, bil żewġ prim ministri għamlu referenza partikolari għall-sfidi li ġib maħħa l immigrazzjoni irregolari. Al-Sarraġ u l-ewel kap ta' stati u ta' gvern li ġif pajizna kemmilu li Roberta Bela inħatar Prim-Ministru. Minna ħati bela għabela dan il-pajis għall għezjarati għaw barra minn Fil-fat il-Prem-ministru kien il-Libja fil-periodu li pajjiżna naw koll kienet jiffaċja l-pandemija tal coronavirus Madan kollu da kienar ħafna kienu n-nutaw n-nuqqas tal-bista maskri protettivi mid delegazzjoni Maltija. Minna f l oħra waqt iż-żjara f'Kastilja wieħed seta' jinnota kif parti sostanzjali mid-delegazzjoni Libjana kienet libsa l-maskri fid diskors tijaw il-Prim-Ministru għabela li juħos li l-Maltin u aħwa tal-Libjani kif u li Malta tafda l-Libja. Dikjarazzjonijiet li faklu li l-ħafna fi relazzjoni li l-periddu minn Kumintov kellu ma d-dittatur Libjan Muammar Gheddafi fi s-snin sabajne. Dwar l-immigrazzjoni għabela spiega li Malta se tibqa tappogġa li l-gvern Libjan fil waqt li tara li ma jibqaw xinti l-fulħajiet. L-istess Prim Ministru li ħallas eluf ta' euro kuljum jum biex aktar minn 400 migranti regolari jinżammu f'nofs sabaħar abbord erba' bastimenti.